Il-Tribunal tar-Reviżjoni tal-Ambjent u l-Ippjanar ikkonferma l-permess għall-iżvilupp tal-proġett Massiċ fuq l-art tal-ITS iżda imponna xi tibdil fuq id-disin tal-istess proġett. Il-Tribunal ordna li l-iżviluppatur iżid 270 metru kwadru ta' spazji miftuħa li jbaxxi l-oli tat-torri b'10 metri u l-oli tal-lukanda b'8 metri. Barra minn hekk it-Tribunal ordna l-iżviluppatur biex jikseb ċertifikat li l-qafas tat-toroq jista' jassorbi ż-żieda fit-traffiku li l-proġett mistenni li jiġġenera. Il-proġett li jġib l-isem City Center jinkludi l-bini ta' torri ta' 37 sular u lukanda ta' 17 sular. L-appell tressaq minn 17 l-entità u individwu li oġġezzjonaw għal proġett fosthom residenti tal-madwar, għaqdiet mhux governattivi u l-Kunsilli Lokali ta' Pembroke, Swiqi u San Ġiljan. Dan il-proġett u kontroversjali għall-aħħar u għal xejn inqas minn 4500 oġġezzjoni mill-pubbliku. Anki l-mod kif inħareġ il-permess f'Settembru li għadda kien wieħed kontroversjali hekk kif iċ-Chairman Eżekuttiv tal-Awtorità tal-Ippjanar Johan Buttigieg kien awtorizza li jintbagħat ġett privat sabiex iġib il-membru tal-Bord Jacqueline Gili minn Btala barra mill-pajjiż sabiex tivvota. Dan il-vjaġġ kien sewa 8750 euro li tħallsu mill-Awtorità tal-Ippjanar. Il-permess kien approvat b'10 voti favur u 4 voti kontra. L-appellanti oġġezzjonaw ukoll għal fatt li żewġ membri fil-bord ta' l-Ippjanar għandhom konflitt ta' interess. Matthew Patch li hu sit bisħab ta' Aġenzija tal-Proprjetà fis-Swieqi u d-deputat laburista Clayton Bartolo li missieru u sit ta' kumpanija tal-Water Sports fil-Mellieħa li taħdem mill-qrib mal-iżviluppatur.